Fil-Parlament illu ma jittieħed vot b'division sa mill-aħħar ta' Jannar li għadda. Dakinhar il-Gvern kien tilef il-maġġoranza meta d-deputat Franco De Bono astjena u l-mozzjoni m'għaddiġ biss bl-intervent tal-Speaker. F'intervent li għamel fil-Breakfast News, Franco De Bono qal li l-inċertezza politika fil-pajjiż mhux qed tinġib minnu, iżda minn min mhux jieħu voti fil-Parlament. L-inċertezza qed tinġib minn min mhux qed iġib voti fil-Parlament. Jiena meta tinġibu l-voti, u mbagħad nagħmel li għandi nagħmel u nivvota kif għandi nivvota. Qal li minn dakinhar li astjena fil-vot ta' sfiduċja fil-Gvern sal-lum ma nbidlux biżejjed affarijiet u ħadd ma refa' r-responsabilità. Ma naħsibx nbidel biżejjed, ovvjament. Ġifieri baqa' ħafna xi jsir, xi għadu ma riżenja ħadd, ġifieri ammettejna responsabbiltajiet, ammettejna żbalji, kulħadd għadu hemm. De Bono saħaq fuq il-ħtieġa li tkun diskussa l-mozzjoni dwar il-ġustizzja u l-intern imresqa mill-Oppożizzjoni. Dwar din il-mozzjoni kien hemm ftehim fil-Parlament li kellha tkun diskussa sal-aħħar ta' Jannar li għadda, iżda l-Gvern qed jibqa' jipposponi. Ġifieri din il-mozzjoni, il-mozzjoni ma ġiet diskussa, ilha li ġiet diskussa, is-sitwazzjoni hija serja. F'materja l-impjiegi huma importanti, ħafna. Tajjeb, però ma tfatti oħra soċjetà li huma taqsanti wkoll jekk mhux iktar importanti. Franco De Bono qal li d-diċenza titlob li l-Leader of the House Carl Mifsud Bonnici astjeni milli jieħu deċiżjoni fuq din il-mozzjoni la darba din tikkonċernaħ direttament. Ġifieri din il-mozzjoni ma ġiet diskussa, ilha li ġiet diskussa, is-sitwazzjoni hija serja. F'materja l-impjiegi huma importanti, ħafna. Tajjeb, però ma tfatti oħra soċjetà li huma taqsanti wkoll jekk mhux iktar importanti.